Terapija bla kantunieri. Miegħi Matthew Bardolo, terapista speċjalizza fis-sesswalità u relazzjonijiet, naqsam ftit ħsibijiet, idejat li ġibt wara il-fuq minn 15,000 sezzjoni ta' terapija li għamilt fil-karriera tiegħi s'issa. Nitkellmu fuq il-kuntentizza. Insaqsu xulxin, minti kuntenta f'di relazzjoni, inti kuntent di relazzjoni. Kultant nieħu l-impressjoni li naħsbu li relazzjoni qiegħda hemm biex tagħmilna kuntenti. Bħalli kieku s-sieħeb jew is-sieħba tagħna għandhom xi responsabilità li jżommuna kuntenti. Aħna kollha kemm aħna annimali soċjali u allura nfittxu li nkunu f'relazzjoni ma' xi ħadd biex naqsmu magħhom it-traġiet ta' ħajja tagħna. Ħajja tagħna li mhijiex biss kuntentizza, ħajja tagħna li mhijiex positive vibes only. Ħajja tagħna li iġġib ħafna emozzjonijiet u perjodi differenti. U għalhekk li f'relazzjoni għandna noħolqu spazju fejn nistgħu naqsmu daw it-tip ta' emozzjonijiet flimkien. Jekk kien ir-rabja, jekk kienu dwejja, jekk kienu kuntentizza, għaliex le jekk kienu ferħ. Għandna naqsmu daw kollu flimkien u għandna nkunu hemmhekk għal xulxin biex iva ikunu spazju fejn il-partner tagħna, s-sieħeb jew is-sieħba tagħna jistgħu jaqsmu, jħossu daw l-emozzjonijiet. Għalhekk meta aħna qegħdin insaqsu xulxin imma jagħmlek kuntent, jagħmlek kuntenta, forsi għandna nsaqsu iktar jgħinek tikber, tgħinek tikber, ikun hemmhekk għalik, tkun hemmhekk għalik, għax f'relazzjoni għandna nfittxu xi ħadd li jibbuttana biex aħna nikbru, biex aħna nimirħu u nevolvu u nsiru nies aħjar, nies li kapaċi nifhmu l-emozzjonijiet tagħna, naqsmuhom b'mod san u mbagħad anke nipproċessawhom u naraw x'nistgħu nagħmlu bihom. Grazzi.